Kollox jinsab lest biex il-Ħadd li ġej mis-sala tal-għadd tal-voti fin-Naxxar jibda l-għadd tal-voti tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tas-Sibt li ġej. Din se tkun l-ewwel elezzjoni fl-istorja ta' Malta fejn il-proċess tal-għadd tal-voti se jsir b'mod elettroniku, tant li bejn it-8 u d-9 tal-ħadd filgħodu il-partiti jkollhom ħiel ta' fejn marret l-elezzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat il-proċess li bih se jingħaddu l-voti, il-Kummissarju Elettorali Joseph Church spjega li l-kaxxi bil-voti se jaslu kollha n-Naxxar wara l-10 tas-Sibt bil-lejl u jinfetħu mal-ewwel biex mas-7 tal-ħadd filgħodu jibda l-ewwel att. Hawnhekk l-assistenti juru kull vot lill-aġenti tal-partiti qabel ma dan ikun skenjat b'mod elettroniku. Il-voti jinġabru f'kaxxi skont jekk ikunux validi jew invalidi. Kull vot li jgħaddi mis-sistema se jintwera fuq wieħed mit-78 monitor li hemm installat fis-sala. U minn hawnhekk il-kandidati għandhom 4 sigħat ċans biex jilmentaw mal-Kummissjoni jew jitolbu li jerġa' jingħadd vot partikolari. Fit-tieni jew it-tielet sigħa tal-għadd il-partiti politiċi se jkollhom ħiel tajjeb tar-riżultat, iżda l-Kummissjoni mhux se tippubblika l-ismijiet tas-6 MPs eletti qabel il-11 ta' bil-lejl minħabba struzzjonijiet mill-Kummissjoni Ewropea. Minkejja dan, il-proċess sħiħ tal-għadd tal-voti għall-Parlament Ewropew kapaċi jonqos sa 4 ijiem. Niftakar sewwa ta' 2014. Kienet l-ewwel elezzjoni tiegħi fejn domna 4 ijiem sħaħ kważi biex noħorġu riżultat biex talajna 6 kandidati. Jiena mill-ewwel ħadd passi biex ngħid issa di meta tarġa' ta' sa 5 snin wara ma jerġax jirrepeti ruħu. U bdejna naħdmu biex ikollna sistema iktar maġla u wkoll accurate f'dak li ħatoħroġ bħala riżultati u figuri. Il-ħsieb tagħna, projections tagħna huwa li dikrar stess tal-Ħadd noħorġu bir-riżultat finali. Dan ifisser li sal-11 tal-Ħadd filgħaxija Malta se jkollha 6 membri parlamentari Ewropej ġodda ikkonfermati. Intant, l-att tal-voti tal-elezzjoni għal kunsilli lokali se jkun imqassam bejn l-4 u l-ġimgħa tal-ġimgħa d-dieħla mis-satejn ta' wara nofsinhar. Sissa kollox smooth, kollox kif kien ippjanat, ovvjament ikollok matul il-ġurnata tara forsi jkun hemm xi ħaġa li ma tkunx qiegħda mixja sew ovvjament tirranġa u issues kbar ma kienx hemm. Sissa ġifieri kuntenti bl-andamenti. Intant, ċifri provduti mill-Kummissjoni Elettorali juru li aktar minn 360,000 persuna huma eliġibbli jivvotaw fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u kważi 423,000 persuna huma eliġibbli jivvotaw fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali li għall-ewwel darba se ssir ma' Malta u għawdex kollha. Il-Kummissjoni żiedet tgħid li sal-erba' kważi 43,000 persuna kienu għadhom ma ġabrux il-vot tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u 97,000 persuna ma ġabrux il-vot tal-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Kull votant għandu ċans sal-ħamis f'nofs il-lejl biex jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu b'mod personali billi jippreżenta l-karta tal-identità fis-sala tal-għadd tal-voti fin-Naxxar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.